tisma' talba tiegħi, għatini widen nitolbok bil-ħnina. Ġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inta Alla tiegħek. U fik nittama, għax inti l-ken tiegħek. U ruħi bilaċ għalik. Tikkondannax mulej għax ebda bniedem hu ġust quddiemek. Għax l-għadu għamel għalija tefani taħt riġlek. Fidlhom xeħedni namar bħal min imut għal dejjem. Ruħi tinfena minn ġewwa, qalbi titnieħed ġewwa fija. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inta Alla tiegħek. U fik nittama, għax inti l-ken tiegħek. U ruħi bilaċ għalik. Jien Sister Teresa insellem lilek li sa tisma' dan il-programm illum. Tħallux qalbkom titħawwat. Il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Illum eżis semmijek nagħmlu l-aħħar parti mill-istorja ta' Rut. Din il-personaġġ bibliku għandha ħażna ta' tagħlim għal kull wieħed u waħda minna. L-aħħar darba segwejna lil Rut flimkien ma' Naomi jirritornaw lura Betlehem. U hawnhekk ekku tibda storja ta' mħabba sabiħa. Naomi kellha wieħed jiġi minna min-naħa ta' żewġha. Kien bniedem għani ħafna mill-familja ta' Elimelek. Kien jismu Boaz li jfisser The Blue Prince, raġel sinjur ħafna. Darba Rut il-Moabija qalet lil Naomi, ħammur fir-raba ara u nlaqqat iż-żbul minn wara min juri ħniena miegħi. U Naomi weġbita, mur binti, għaliex dak iż-żmien ta' kienu jemmnu xi ħaġa profonda. Kienu jemmnu li l-art mhix tagħhom, l-art hija ta' Alla. Allura l-ħsat ukoll huwa ta' Alla. Ma nkunx veru anke llum. Il-ġurnata jemmnu dan għax kieku jkollna inqas nies imutu bil-ġuħ. Allura l-użanza x'kienet? Kienet li meta wieħed imur jaqta' l-ħsad jekk jinsa xi qatta warajh jew jekk ma jkunx qatta tajjeb, dak kollu li jkun ħalla warajh mhux tiegħu, tilef kull dritt għalih. Imma dak kollu li jħalli warajh ta' minnu allura. Huwa tal-fqar, tal-iltima, tal-orfni, tar-romol u l-barranin. Iva dawn kellhom id-dritt li jlaqtu żbul fi żmien il-ħsad. Allura, waqt li jkun hemm iż-żmien tal-ħsad, il-ħassada kienu jaqtaw u l-fqar, l-iltima u r-romol li semmejna kienu joqogħdu hemmhekk wara jitolbu f'qalbhom biex dawk li jkunu qegħdin jaħsdu jinsew xi ħaġa. Għax dak li jinsew ma kienx tagħhom, imma kienu jgawdu huma. Hekk jekk tiftħu l-Bibja issibu din il-liġi miktuba fil-ktieb tal-Levitiku. U allura Rut marret tlaqqat fir-raba minn wara l-ħassada. U messita araw daqsxejn, kombinazzjoni ngħidu aħna però ovvjament tafu eżis semmija li il-kombinazzjoni ma teżistix. Teżisti biss il-providenza ta' Alla. Tajjeb li jkollna għajnejna miftuħin għal dan li l-kombinazzjoni ma teżistix. Huwa Alla li jaħdem kollox u din tatina dawl enormi, Ma tkomx idea x'ferħ tħossu meta tindunaw b'dawn l-affarijiet. Għax nindunaw allura li l-istorja tagħna hija kollha storja ta' mħabba min-naħa ta' Alla tagħna. Kollox għandu sens. Tlift il-karozza tal-linja? Iva hemm sens. Jien meta nitlef il-karozza tal-linja pereżempju, ngħid min jaf.
Ngħid wis probabbli din il-karozza tlifta għax fl-oħra li ġejja se niltaqa' ma' xi ħadd li għandu bżonn ta' xi kelma tajba. Sirt nistennihom ta' dawn l-affarijiet, huma affarijiet li nistgħu nitrenjaw fihom. Iva eżis semmija, titrenjaw lilkom infuskom bihom. Tafu li l-kombinazzjoni ma teżistix, allura kollox isir sabiħ, kollox jibda jieħu toma tajba madwarna. U allura insibu lir-Rut li messita jgħid hawnhekk kombinazzjoni għalqa minn ta' Boaz li kien wieħed mill-qraba ta' Elimelek, ir-raġel ta' Naomi. Propju dan ir-raġel kien għani ħafna. Infatti jaraw x'ġara. Se naqra kapitlu 2 vers 4 mill-ktieb ta' Rut. Wara, Boaz ġi minn Betlehem u sellem lil ħassada, il-mulej magħkom qalilhom, u huma qalulu ibirkek il-mulej li kienet tislima normali. U Boaz qal l-qaddej tiegħu li kien fuq il-ħassada ta' min din it-tifla. U jieġeb il-qaddej li kien fuq il-ħassada u qallu tifla Moabija li ġiet ma' Naomi mill-inħawi ta' Moab u staqsietni nista' nlaqqat u niġbor minn bejn il-qatet tal-ħassada u ġiet u baqgħet hawn mis-seb sa issa u anqas marret id-dar tistrieħ. U Boaz x'għamel? Mar ikellem lir-Rut u qalilha ara qiegħda tisma' binti tmurx tlaqqat falqa oħra u lanqas m'għandek twarrab minn hawn. Ibqa' mal-ħaddiema bniet tiegħi, żomm għajnejk fuq l-għalqa li jkunu jaħżdu u imxi warajhom. Ara, jiena wissejt lill-ħaddiema biex ma jmissukx. Meta jieħdok il-għaġġ, mur ħdejn il-ġarar u jixrob mingħajn jixorbu l-ħaddiema. Rut niżlet wiċċa fl-art b'sinjal ta' rispett, sinjal ta' venerazzjoni u qaltlu kif sibt ħnina f'għajnejk u ħarist lejja jiena li jiena mara barranija? Għax il-mara li għamlet mixja spiritwali eżis semmija issir mara umli, tiskanta kif l-oħrajn iħarsu lejha. U jieġeb Boaz, qaluli kull ma għamilt mal-kunjata wara l-mewt ta' żewġek, ħallejt lill-missierek u l-ommok u lill-art welidek u tlaqt għalant il-poplu li jint xejn ma kont tafu qabel. U Boaz hawn jagħti awgurju lir-Rut sabiħ ħafna. Araw kapitlu 2 vers 12. Awgurju sabiħ ferm li huwa awgurju li jien ukoll ta' nixtieq nagħti lilkom eżis semmija. Isimgħu kemm hu sabiħ. Il-mulej iħallsek ta' emilek. Ħlasek ikun sħiħ mingħand il-mulej Alla ta' Iżrael li inti ġejt tisken taħt ġbenħajh. Rut wieġbet, jalla nsib ħnina f'għajnejk sidi għax int farraġtni u kellimt il-qalb tal-qaddejja tiegħek għalkemm jien minix daqs waħda mill-qaddejja tiegħek. Fil-ħin tal-ikel araw Boaz x'jagħmel. Interessanti dan Boaz. Issa ngħidilkom dal-waqt għaliex. Dan il-ħin tal-ikel Boaz qalilha ersaqlam kull biċċa ħobs qed jistedinha tiekol miegħu. U billi l-ftit fil-ħall u hi qadet bil-qiegħda ħdejn il-ħassada. U ta' qamħ inkaljat. Ġifieri dan Boaz qed juża delikatezza ta' xi ħaġa tajba. U ikielet, xebet u fadlila. U qamet imbagħad biex tkompli tlaqqat. U Boaz, araw, id-delikatezza ta' Boaz. Boaz huwa personaġġ interessanti ħafna kif qedtilkom. Boaz wista lil ħaddiema tiegħu qalilhom, ħalluha tlaqqat bejn il-qatet ukoll u la tgerxuwiex. Anzi, ħallu wkoll jaqasbul mill-qatet biex tlaqtu hi. Tlumuwiex. Jiġifieri qed iwissihom biex iħallu apposta għaliha ħalli jkollha x'tiġbor. U Rut damet tlaqqat fir-raba sa filgħaxija.
Meta mbagħad daqet iż-żbul li kienet laqtet, sabet li kellha daqsefa xejr, jiġifieri kellha ħafna. Ġabritu u marret lejn il-belt u wriet lill-kunjata dak li kienet laqtet. Ħarġet li kien fadlilha meta kielet u xebet u tatula. Il-kunjata staqsita fejn mort tlaqqat il-qam illum, fejn ħdimt, imbierek minn ħaħsibek. U Rut għarfet lill-kunjata ma' min kienet ħadmet u qaltilha, ir-raġel li ħdimt miegħu illum jismu Boaz. U Naomi wieġbet lill-mard bina, imbierek hu mill-mulej li ma warrabx il-ħniena tiegħu la mill-mejtin u lanqas mill-ħajjin. U Naomi ssuktat tgħidilha, dak ir-raġel hu qaribna u hu li għandu dritt tal-fidwa fuqna. X'jiġifieri? Jiġifieri li jgħinhom u jissollevhom fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Ekku, din l-istorja interessanti eżis semmija. Għaliex? Għaliex hawnhekk jidher Boaz. Boaz minhu? Boaz l-awturi kollha, il-patris tal-Knisja, jinterpretaw u jgħidu huwa Alla, huwa Jahve. Hekk nissuġġerilkom tmorru taqrawh bil-kwiet kapitlu 2 u fejn hemm il-kelma Boaz aqra Alla u fejn hemm il-kelma Rut aqraw il-kelma jiena, poġġi jismek ġifieri. Ekku waraw daqsxejn Rut. Rut x'sar minnha? Rut konsegwenza ta' dan il-vjaġġ li għamlet għax ħennet għal Naomi issir fqira. Għalfejn dan il-vjaġġ? Għalfejn dan it-taħbit? Għalfejn veru bħalma qal wieħed ekku din ir-riċerka ankoxjoża di Dio, għalfejn? Ekku għalfejn dan is-salib li jidher kuljum anki fil-ħajja tiegħek u tiegħi. Għalfejn eżis semmija? Propju għal ħaġa waħda, sabiex Alla jagħmlek fqira. Alla jiġifieri jagħmlek vojta, ħalli huwa ikun jista' jidħol b'tali mod li l-faqar li hu l-frott tal-vjaġġ li għamlet Rut isir spazju ħaj fejn Rut tista' tilqa' l-imħabba. Dan huwa propju il-frott bnin tal-lejl. Rut issa bla appoġġ ta' xejn, bla ġenituri, bla familja, bla dar, hija vojta. Allura x'jiġri? Jiġri li faċilment jista' jidħol Alla, li jissodisfa hu kull bżonn li għandha kif ġarajna. Imma l-aktar importanti hawn huwa Boaz. Boaz huwa Alla jedna. Propju infatti x'jagħmel ma' Rut? L-istess ħaġa li jagħmel miegħi u miegħek. 4 affarijiet jagħmel hawnhekk f'dan il-qari, dan Alla mimli mħabba li kontinwament ifessfes fil-qalb tiegħek int li qed tisma' u jgħidlek le, tħallix qalbek titħawwad. Jiena qiegħed qribek, jiena nieħu ħsiebek. L-ewwel ħaġa li jagħmel Alla, Boaz, iħallasna ta' kull opra tajba li aħna nagħmlu. Iħallasna ta' kull opra tajba li aħna nagħmlu kif ġara ma' Rut. Alla ma jgħaddi l-ħadd fil-ġenerożità. Infatti lila lir-Rut imburġa bil-ġid. Anki lilna jimburġana bil-ġid. Alla huwa don, Alla huwa rigal. L-ewwel ħaġa mela li jagħmel Alla huwa propju li jimlik bil-ġid. Iħallsek ta' kull opra tajba. It-tieni ħaġa li jagħmel Alla mhux biss jimburġak bil-ġid, anzi dan Alla iħallik tiekol miegħu. X'delikatezza. Boaz jistieden lir-Rut tiekol miegħu. Alla jħallik tiekol minn fuq il-mejda tiegħu. Nifhmuha tajjeb ta'
Alla jħallik tikol minn fuq il-mejda tiegħu. Dan qasti twemmen. Ekku eżis semmijak issa ejjew namlu silta żgħira mużikali verament sabiħa fejn fija naraw din id-delikatezza ta' Alla. Alla, ir-raj maħbub tiegħi u tiegħek li jaħodna f'merat kollhom ħdura. Jippreparalna mejda, iva, u jistieden lilek u lili biex niklu miegħu. Nisimgħuha. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. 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 Eżis semmija. Edna li Boas li hu Alla għamel 4 affarijiet marut. Rajna li l-ewwel dan Alla iħallasna ta' kull opra tajba li aħna nagħmlu tinsewix di. It-tieni ħaġa edna li Alla jħallik tikol minn fuq il-mejda miegħu. Inkomplu naraw it-tielet ħaġa li jagħmel Alla. Din li timpressjonani ħafna hija li Alla jagħti bla ma jagħmel ħafna storbju. Boas imur ħdejn il-ħaddiema u jgħidilhom ħalluha tlaqqat bejn il-qatet, ħalluha tiġbor, ħallu. Ekku, Alla jagħtina bla ma jagħmel ħafna storbju. B'diskrezzjoni impressjonanti, tant huwa diskret Alla li lanqas nindunaw bir-regali tiegħu. Mhux bħal bnedmin hux. Jekk fejna fina, il-bank jagħti xi flus tarhom fil-gazzetti, il-manager tal-bank qiegħed jagħti dawn il-flus kollha. Ekku, ritratti. Alla le, Alla jagħtina r-rigali mingħajr ħoss b'diskrezzjoni impressjonanti nerġa' ngħid. Tant jagħtihomna hekk li lanqas biss nindunaw.
U l-aħħar ħaġa li jagħmel Alla hu li jimlina bis-sorpriżi. Basta nindunaw. Meta Rut ġabret kollox, hija ndunat li kienet imburġata, kellha ħafna xejr. Jimlina propju, jimlina bis-sorpriżi dan Alla il-maħbub tagħna. L-importanti huwa li aħna nindunaw bih però. Ekku l-istorja f'kapitlu 3 tispiċċa hekk. Din Naomi, mara intelligenti li tfittex dejjem il-ġid ta' Rut, tagħtiha dan il-parir. Naomi tinduna li Boaz iffansja lil Rut u allura hija tgħidilha x'għandha tagħmel. Tgħidilha hekk ara. Kapitlu 3, vers 3, dejjem mill-ktieb ta' Rut. Tgħidilha, mur inħasel, indilek bil-fwieħa xiet fuqek l-aħjar il-bies u mur l-andar. Tħalleħx jarfek sakemm ma jkunx kielu xorob. Meta mbagħad jimtet sib il-post fejn ikun mimdud, mur ħdeħ u imtettem. Mbagħad u jgħidlek x'għandek tagħmel. Rut weġbita, kull ma tgħid li nagħmlu. U bdiet. Niżlet l-andar u għamlet kull ma wissieta l-kunjata. Boaz kielu xorob u ħassu ferħan. U mar jimtet. U hija naturalment resqet ħdeħ inkiss meta huwa kien rieqed u mteddet hemm. Ġara li f'nofs il-lejl dan Boaz ħass bħal tkexkixa bart, dar fuq ġembu u lema ħmara mimduda ħdejn riġleħ. U staqsija min inti? U jieġbet, jiena Rut il-qaddejja tiegħek. Qaltlu, ixħed jul mantarek fuq il-qaddejja tiegħek. Hija talba tal-protezzjoni taż-żwieġ. Ixħed djul mantarek fuq il-qaddejja tiegħek. Għax int għandek il-jed tal-fidwa. Kull ma qiegħda titlob hawn Rutu li Boaz jaqdi dmirijiet u drittijiet tiegħu. Għaliex għax peress li Boaz kien qarib tal-familja, kellu dritt u anke l-obbligu li jiżżewweġ lil Rut skont il-liġi ta' Mosè. Din jekk min irtifittxa jsiba fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 25. U Boaz li huwa Alla jedna jweġiba, imbirka binti mill-mulej. Ekku eżis semmija, dan huwa it-tmiem tal-vjaġġ biex ngħidlek. Il-barranija Rut titlob protezzjoni mand Boaz. Dan il-pass tagħha huwa importanti li għandu jkun pass importanti għalik u għalija wkoll. Meta aħna nkunu skoprejna il-faqar tagħna, meta aħna nkunu xammejna it-tjubija ta' Alla, il-pass ovvju x'inhu? U li mmorru nimteddu f'tarf riġleħ. Dan huwa it-tmiem ta' vjaġġ twil. Il-vjaġġ tiegħi u tiegħek li qegħdin infittxu lil Alla. Il-mara armla Rut kellha tgħaddi minn ħafna mwiet kif rajna u ġveru. Immissa kollox kellu sens. U allura naraw Rut li hija l-bniedma msikta, il-bniedma rikonċiljata issa mat-tama. U propju jiġri li Rut tiżżewweġ lil Boaz u huma jkollhom tarbija. U allura ekku f'dik id-dar fejn kienet ħakmet il-mewt għal tant u tant snin, issa tinstema bikja. Bikja ta' tarbija. Issa hemm il-festa. Issa hemm tarbija li se tfarraġ lil Rut, se tfarraġ lil Naomi u se twiżinha fix-xuħija tagħha. U din l-istess ħaġa semmija ngħidilkom hija ħasra li aħna nissuspettaw daqshekk ħażin fuq Alla bħalma ġieli tennejtilkom.
Eżis semmija, Alla ma jrid jeħdilkom xejn, Alla jrid jagħtikom. Ir-rabbini ta' għandhom storja ħelwa ta' waħda mara li qalet, kif, mhux veru li Alla ma jew xejn, Alla lill-Adam ħadlu kustilja. U r-risposta li jagħtu r-rabbini, veru ħadlu kustilja, imma ara x'taħ minn flokka, taħ mara, ekku, taħ xi ħaġa sabiħa għal min jaffjara. Ekku, hija verità, huwa jagħmel ħafna biex jifdina. L-unika ħaġa li jrid joħdilna Ġesu Kristu, tafu x'inhi? Huwa l-ħmiġ tagħna, id-dnubiet tagħna, dak jieħdu, dak intuwulu x'nambuh. Però huwa jrid jagħtina il-ħelsien. Irid jagħtina il-ħajja ta' dejjem. Eżis semmija, daħluha f'moħħkom. Huwa biss iħobbna, huwa biss jiddiskuti għalina, huwa biss qiegħed jaqbes għalina, iva, huwa biss imut għalina. Huwa biss irid jagħtina, irid jiżewwiġna. Bħalma jgħidu l-Patres tal-Knisja, tafu għaliex Ġesu Kristu ma żewwiġ? Tafu għaliex Ġesu Kristu ma kellux tfal? Ekku ngħidilkom jien allura. Ġesu Kristu ma żewwiġ sabiex ikun jista' jiżżewweġ lilek. Ġesu Kristu ma kellux tfal, għalfejn? Ħalli jkollu lilna bħala wliedu. Ġesu Kristu ma kellux fejn imit rasu, għaliex? Ħalli jkun jista' jmit rasu fuq is-sider tiegħek u tiegħi. Għalhekk int li qed tismani dur b'fiduċja kbira lejn dan Alla, mimli tenerezza, mimli mħabba għalik u għalija, kif għalmitna din il-personaġġ bibliku Rut. Tibqax taħsibha biex tagħmel dan il-pass. Ħalli l-ħajja tiegħek issir ħajja verament sabiħa u tranquilla. Jena nirringrazzja lilek hekk li kont magħna għal dan il-programm, jekk Alla jrid nintaqa' miegħek bħallum 8 ijiem. Insellimlek il-paċi miegħek. Mulej jisma'